Sa minn xkuniti, kont fajla sabiħa. Kienu jisibuni bħala iżbejħa tal-belt. Dejjem naf imdawra, ġivintur u aktar tard irġiel uħu wara żbuħiti. Kont lejra tax-xebbit ta' belti. Imma daqskemm iż-żbuħija taf iżżejjel lill-mara, daqshekk ieħor taf it-tarrafa u ċ-ċappasa bit-tajn tad-dużunur. Jaħsra lija, hekk kien ġrali. Kont iġġennint wara żagħżugħ li kienu lili mħabbtu. Bela li kont, m'għandbax li kien qed ifittex lilu nnifsu fija u wara li użani telaqni għarriħi. Jien imtlejt bil-qilla. Qatt ma bsart li hu kellu jgħaddi żmien bija b'dak il-mod, li kellu jwaqqani għaċ-ċajt ma' belti kollha kemm hi. Kont ħlift li ma nħalli l-ħadd jisħaq bija aktar, anzi inkun jien li nidħak bihom. Ħlift li mħabbti jekk kienet baqa li wara dak it-tradiment ma nagħtiha lil ħadd. Inħobb bl-imħabba tal-konvenjenza. Ma kont se inħalli min jinqeda bija iżjed u ġew ħafna iħabbtu bi bqalbi u dan ħallejtu ta' parsi jitbexxaq għal min kellu fejn iżomm ta' sinjura. Mhux hekk xieraq? Iż-żbejħa jixirqilha tkun miżmuma ta' reġina. Kont qed ngħix f'konflitt kontinu. Qalbi kienet trid tħobb, imma xi ħaġa fija kienet qed tonħoq din il-kilba. Din xi ħaġa ma kienitx ċajr is-supervja u l-ispirtu tal-vendetta. Kont sabiħa, infaqqa d-daħk, bimnieħri mxammar, bajra ta' ħakkiema, imma f'qalbi kien hemm infern. Ma' żmien din il-ħajja bdiet tissikka bħal ingassa madwar onqi. Ħassejtni qed nifga. Imma meta sliet biex neħles, dawk li ċekċku l-flus fisseddewni li jikxfuni ma' kulħadd. Kont jassart bil-ħoloq li ħdimt jiena stess. Rid neħles imma sibt ruħi fi sqaq. Kont ngħaddi li jieli nibki. Kont imxenqa għal jiem żbieħ ta' tfuliti innoċenti. Xejn ma seta' jsir biex ninħeles, ħadd ma seta' jerfa' li rasi imwaqqa bil-mistija. Kienet xemx tiżreġ għal ħabta ta' nofsinhar. Irħejtilha għal barra l-belt b'ġarra fuq rasi. Wasalt fuq il-bir, irbatt il-ġarra u niżżilta. Aġġilt aktar mis-soltu minħabba li bis-swit il-ħerża kien hemm raġel li mid-dera tiegħu tajtu li kien kontrina. Kien ludi. Ħares fil-fond tal-bir. Smajt il-ġarra tfaqqa b'tiżbita maħsuda mal-ilma, ġbitt il-ħabel bil-ħaffa u kif irfaċċat il-ġarra infawra b'dak l-ilma frisk, il-ludi fetaħ fommu u qalli għatini nixrob. Jien dort maħsuda. Ludi jitlobni nixrob. Qatt ma smajt raġel jitlobni xi ħaġa. L-irġiel li resqu lejja dejjem nafhom ġejjin bil-muniti jċekċku. Jiġu biex jinnegozjaw. Dan qiegħed jitlobni. Wara kollox xi ħaġa li mhix tiegħi. Jien stess noħodha minn ħdan l-art. Biex naħbi l-iskantament tiegħi u fl-istess kien naqtalu fil-qasir, qedtlu: Int, ludi, titlob lili mara Sammaritana natik tixrob. Għax bejna u bejn il-lut hemm piki kbar li ilhom ġejjin sekli sħaħ. Il-ludi barja ta' wieħed li jaf x'inhi jgħid qalli li kieku taf l-għatja ta' Alla u minnu li qed jitolbok jixrob, kieku int minflok titlob lilu biex jagħtik il-maħaj. U jien weġibtu: U int bħalek kif trid tagħtini l-ilma meta l-bir fond u m'għandekx la satal u laqqas ħabel? Imbagħad weġibni: Min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdu l-għaġġ. Imma min jixrob minn l-ilma li nagħtih jien
ma jaqbdu qatt. Indbaħt li dan kien xi wieħed li jippretendi li hu xi profeta biex jitkellem fuq ħajja ta' dejjem. Min fost il-lut spiss jimbtu rġiel bħal dawn. Għatini minn dan l-ilma biex ma jkollix għalfejn noqgħod niġi hawn sajf u xitwa. Qedtlu jien biex inkompli ngħaddi biż-żmien. Mur ġib li żewġek, qalli. Baqax, daq minnu biex jammar li mmur inġib li żewġi. M'għandix, qedtlu kolni mqita. Sewwa għedt, għax ġa kellek 5 u dak li qiegħda miegħu issa mhuwiex żewġek. Sewwa għedt. Bħalma sikkina tal-kururgu tawwar fil-laħam il-ħaj sa ma tasal sal-basta tal-kankru. Hekk din l-istqarrija tal-ludi nifdet sal-għammiq tal-mistur ta' ħajti. Għal-mument qalbi waqfet u moħħi ma setax jaħseb. Iċċassajt inħares lejh lejn għajnejh penetranti u minn fommi ħarbet lajta qed nara li inti profeta. Il-ħin kien donnu waqaf. Jien ħassejtni kif qatt ma kont ħassejtni qabel quddiem raġel. Is-soltu l-oħrajn ħarsu lejn il-ġimil tiegħi. Dan ħares lejn il-fond ta' ħajti u daħal fiha. Ħassejtni żgħira ħdejh, imma la ħarstu u lanqas fommu ma kienu qlil. Anzi, kienu mbismin, jispiraw fiduċja u modrija. Ħassejt li ninsab quddiem xi ħadd li tassew ried jesir jafni, irid jgħin inqum. Dak il-ħin, aktar minn mistħija għal ħmiġ ta' ħajti, ħassejt ir-rieda għal ħajja ġdida nadifa. Meta rani mitlufa f'dawn il-ħsibijiet, huwa bleħen tener u beda jkellimni fuq il-mulej. Beda jlissen kliem il-profet tal-immoddi li stidnuna l-indiema biex nkunu mħejjija s-salta tal-Messija. U rini li żmien kien wasal fejn ma jkunx hemm aktar ludi u Sammaritani, fejn il-kwistjonijiet bejn l-għolja ta' Ġerusalemm u dik ta' Garizin jgħibu biex min irid jadura lil-mulej ikun jista' jadurah bl-ispirtu u l-verità. Imbagħad, meta jien kont issummata nħares lejh nixrob kull kelma bnina minn fommu huwa stqarli li hu kien il-Messija mwiegħed. Għal dan il-kliem inxtħet f'riġlejh nagħtih qima u bħal waħda maħruġa barra minna nnifisha ġrejt lejn belti. Qisni tilflaġġ kejkna. Bdejt inħabbat il-bibien tal-ġirien ngħidilhom ejja wisaw hawn raġel li qal li l-ħajja tiegħi moħbija hu il-Messija. F'kemmilni ngħidlek, in-nies kollha ta' belti ħarġet tisimgħu. Jisimgħu raġel ludi. Huma wkoll ħassewhom saħrin bi kliemu u qaluli hemm minna fih mhux għax ittilna inti, imma xrajnieh u smajnieh. Wara dik il-laqa fuq il-bir ta' Ġakob, ħajti inħelset mill-irbit tan-nassa. Stajt nieħu nnifs mill-ġdid. Kienu li sqieni l-veru ilma ħaj, ilma tal-ħajja ta' dejjem.